Ήθελα να σου φωνάξω, Εκέ, που μας βλέπουν, αν το κρατούσες μια στιγμή ακόμη, μπορεί να με φυλάκιζες με το θάρρος σου, να μπορείς να ελπίζεις το ακατόρθωτο. Πως θα έρθει μια μέρα που δεν θα έχουμε ορμές και το χέρι σου ανάμεσα στα πόδια μου θα είναι ένα σημάδι πως με ξέρεις καλά, ένα χάδι φιλικό ανάμεσα στα γρήμια που κατάφεραν και έγιναν φίλοι. Agis u Mary. Tiġbor il-frak minn fuq il-mejda. Tresqu lejn it-tarf bil-pala tida. Għandha brazzuletta mal-polz b'Mary u taħt isimha n-numru tal-mobile. Agis iħares leha. Le ma jridx jgħinha. Idawwar wiċċu. Jafx se jiġri. Il-frak tal-ħobs kollu jispiċċa jaqa' mal-art. Jaqa' xriex, irxiex il-frak. Imbagħad tinħoloq qadiri jew pjanuri jew nkella mindma mill-biċċiet tal-ħobs li m'għandu ebda tifsira. Mary tibqa' bil-wifqa b'dara mawweġ kemm. Agis jiċċassa lejn l-art. Ma ħallihom hemm, imbagħad niknes. Mary tkaxkar il-papoċċ sas-salott. Agis iserraħ minn kbejħ fuq il-mejda. Il-frak nigiżlu dirajħ erja. Mary tpoġġi fuq is-sufan qadim. Tistenna bil-paċenzja kollha idejha msalba f'ħoġora. Agis jista' jobsor għaliex. Iqum imma l-mejda u jixgħal it-television. Tilqaħħom ħajja oħra. Mary tiddejjaq malajr. Agis ipoġġi ħdejha. Għamel video ta' riklami ta' tmeninijiet apposta għaliha. Ir-riklami joġbuha, jaffaxxinawha. Jalla għajnejh. Iċ-ċekk tal-qat li jirċievi mhux biżejjed għal-jom it-tnejn. Agis jagħti banju lil Mary. Jaħsilha rasa b'subajħim germdin, igerrem difrejh bl-inkwiet. Jorkilha l-ġilda bl-isponza qed imweġġak. Mary ma tajt xejn. Għajnija biss jibru fil-vojt. L-ilma joġoba, ifakkarha f'xi ħaġa familjari, xi ħaġa mill-modi tagħha. Ix-xuħija tqażżu lil-Agis. Li dejn imtebba bit-babar kannella, il-ġisem li jinxtorob bħal ċarruta mkemxa. Jew nifs il-ġewwa u jixxuttalla dara. Mary titbissem għax x'imkien fil-fond taf f'liema ordni jimxu l-affarijiet u xi jmiss wara. Dawra, dawra! Agis jagħmlilha sinjal brasu biex jikkalma. Jgħinha tidħol fil-karozza. Tafa sew il-karozza. Taf il-ħjatat imqatta l-metall mattan kemm iddaħħan. Da kollu tafu bħal għarfien li ġarret magħha sa minn dejjem. Agis huwa ostaġġ ta' dak id-dejjem, tal-bidliet ċkejkna li juru li xejn mu se jinbidel. Bidliet żgħar li wilġawh. Il-magna tisol, ibiddel il-ger, il-karozza ta' missieru ma tispiċċa qatt. Il-metall jibqa', il-bniedem ma jibqax. L-istamina tiegħu hija bħal ħjata, tiżżarrat bħal mażżartu s-sits tal-ġilda. Il-karozza tibda mixja b'ritmu żjed maġġel. Mary tħobba l-kampanja. Is-siġar biqċaċi tolin fuq rasa l-fjuri li jinbidlu ma' kull staġun u l-ħdura bil-sfumaturi kollha waħda mhux bħall-oħra. Mary tħobb il-kampanja u t-television. Agis jimxi qrib tagħha, żewġ passi bil-qies warajha. Jekk jiġrila xi ħaġa u jkun hemm biex jilqaħħa. Ix-xuħ il-ħin kollu jaqgħu, għadhom hu mifaqqa bħal ħobs niexef. Mary tistrieħ ma' zokk ta' siġra. Agis iħares liha. Hemmhekk isserraħ ma' siġra tidher qisha ħaġuża. Donna kapaċi tgħix għal dejjem hekk biex tkiddu.